Iż-żgħażagħ huma l-preżent u mhux biss il-futur, għalhekk il-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni li se toffri l-isbaħ opportunitajiet. It-tnejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar il-ħajjar fin-Naxxar kif ukoll l-Emkas fil-Mosta fejn kellu l-okkażjoni jiltaqa' ma' numru ta' studenti li attendu f'dawn l-iskejjel post-sekondarji. Bernard Gregg fakkar kif l-edukazzjoni dejjem kienet priorità għall-Partit Nazzjonalista fejn semma kif l-Emkas hija ħolma ta' suċċess ta' Gvern Nazzjonalista. Iżda l-Partit Nazzjonalista mhux se jeqa' hawn għaliex qed iwieħed ukoll Emkas ġdid f'Għawdex. Jidher ċar li dawn l-istituzzjonijiet huma istituzzjonijiet li rnexxew u jfisser dan huwa mudell li rridu nkomplu naħdmu fuq u ninvestu fih. Jakkumpanjaw lil Bernard Gregg matul din iż-żjara kien hemm il-mara tiegħu Anne Marie flimkien ma' diversi kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Mal-istudenti l-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif il-viżjoni li għandu irrid jara li huma jkomplu jimirħu u jaslu fejn jixtiequ. Rridu nkomplu anke b'aktar korsijiet speċjalizzati b'aktar investiment, mhux biss fil-binja ma wkoll fl-edukaturi u fil-korsijiet differenti illi jkunu available. Kienu diversi l-istudenti li faħru l-proposta li Gvern ġdid Nazzjonalista se jżid l-istipendju b'25% kif ukoll żieda addizzjonali ta' 25% lill-istudenti li jwettqu xogħol volontarju ma' organizzazzjonijiet irreġistrati bħala rikonoxximent għall kontribut tagħhom lis-soċjetà. Nemmnu li l-istudent ikompli jikber bħala persuna, bħala individwu għaliex qed jieħu ħafna waqt li qed jagħmel xogħol volontarju fis-settur partikolari. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll fil-proposta tal-voucher ta' 500 € li żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-21 sena għal vjaġġar sportiv jew kulturali ħalli jwessaw il-perspettiva sportiva u kulturali tagħhom biex imbagħad jirritornaw f'pajjiżna biex jibnu l-futur tagħhom.